B'investiment ta' €2,800,000 il-kumpanija Metalform li timmanifattura tamir mediku fetħet fabbrika ġdida bis-Swid dik li kellha biex illum qed tħaddem 307 ħaddiema li madwar 70% tagħhom huma nisa. Fi żjara tiegħu fiż-żewġ impjanti ta' Metalform, il-Prim Ministru Joseph Muscat innota kif is-settur tat-tamir mediku isarraf f'madwar €70 miljun f'esportazzjoni għal pajjiżna u jħaddem mal-1000 persuna f'Malta. Dan minn kumpanija Ġermaniża li tibqa' tagħżel lil Malta tant li l-industrija Ġermaniża tħaddem mal-4000 persuna f'pajjiżna. Il-Prim Ministru innota li din il-kumpanija tħaddem nies minn faxex diversi tas-soċjetà u tagħmel enfasi fil-kwalità li toffri lil ħaddiema tagħha, fejn il-ħaddiema jibqgħu jaħdmu magħhom jew saħansitra jerġgħu lura wara li jkollhom l-ulied. Kif innota wkoll id-direttur maniġerjali ta' Metalform, Ian Restall. Aħna nippruvaw nagħmlu l-ambjent fejn il-ħaddiem ikun komdu kemm jista' jkun. U nixtieq ngħid li xogħol fil-manifattura għandu jitqies bħala xogħol ta' dinjità fejn wieħed jista' jaħdem fil-kumdità u jgħix ħajja tajba. Sur Restall innota kif il-ftuħ tat-tieni impjant fisser iż-żieda ta' madwar 40 ħaddiem ieħor biex tkompli tissaħħaħ il-ħidma fuq il-prodotti tagħhom li jinkludu drip sets għal tfal li jitwildu qabel iż-żmien u għall-onkoloġija. Huwa rringrazzja lill-Gvern tal-miżura ta' Child Care b'xejn, miżura li waslet biex numru ta' ħaddiema ingħaqdu mal-kumpanija jew reġgħu lura wara żmien neqsin. Child Care effettwatna pożittivament. Bija bit-Child Care ġew lura ħafna numru sostanzjali ta' nisa li qabel ma stawx jaħdmu. Fl-istess waqt innota kif l-industrija tista' tibbenefika iżjed minn Child Care Center f'Ħalfar b'sigħat itwal. Lilin mill-fatt li l-parti l-kbira tal-ħaddiema huma nisa, is-Sur Restall innota kif is-sem tan-nisa huwa preżenti fil-livelli kollha tal-kumpanija. L-interessanti mhix li għandna iktar nisa, għandna nisa f'pożizzjonijiet li qed imexxu wkoll. Ġifieri apparti fil-management għandna waħda u fil-middle management kważi kollha nisa. Lilin mill-espansjoni li saret bl-appoġġ tal-Malta Enterprise spjega li l-kumpanija għamlet żvilupp ieħor. Għandna prodotti li jsejħu compounders li huma magni ħaltu l-mediċina u s-software tagħhom jiġi miktub hawnhekk u ttestjat hawnhekk mill-Maltin. Biex bekk il-kumpanija li ilha f'pajjiżna mill-1992 fl-aħħar snin komplit tinvesti f'Malta hekk kif kiber il-potenzjal ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.